Proġett ta' 12 miljun euro se jkun qed iżid l-effiċjenza tar-River Osmosis f'pajjiżna, hekk spjega l-Ministru għall-Enerġija u l-Immaniġġjar tal-Ilma Michael Farrugia waqt żjara li jagħmel lil madwar 19 ħaddiem fl-impjant ta' Pembroke. Dan huwa l-ikbar impjant f'Malta li jipproduċi madwar 30% tal-ilma tax-xorb, madwar 60% tal-ilma tax-xorb li tipproduċi l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ġej mill-impjanti tar-River Osmosis li jbiddlu l-ilma baħar f'ilma ħelu. F'Malta issa għandna 3 impjanti tat-tisfija tal-ilma baħar u bħalissa qed jinbena ir-raba' wieħed. Il-produzzjoni tal-ilma fl-impjant ta' Pembroke ita madwar 31,500 metru kubu kuljum, iżda din iċ-ċifra titla' madwar 37,000 fis-sajf. Ħajkun qed jibda proġett ta' 12 miljun euro biex tiżdied l-effiċjenza tal-impjanti tar-River Osmosis u wkoll kemm jipproduċu ilma. Qegħdin naħdmu bi pjan għal wara l-2030 u dal-investiment illi l-Gvern huwa impenjat illi jkun qiegħed jagħmel anke illum ħajkun qed iwassal biex il-Maltin u l-Awċin ikollhom prodott tal-ilma ħafna aħjar minn dak illi huwa llum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.